Il-Papa Franġisku jieħu waħda waħda il-kwalitajiet tal-imħabba kif isemmihom San Pawl u jagħtina pariri li jgħinu biex ikollna l-għaqda, il-paċi u l-ferħ fil-familji tagħna. L-imħabba tieħu paċenzja, e dan ma jfissirx li nħallu lil min jagħmel bina li jrid bħalli kieku aħna xi oġġett. Imma lanqas li nistennew li dejjem isir dak li rridu aħna. Tassew li fir-relazzjonijiet tagħna insibu li mhux kollox kif kon naħsibna. Il-karattru tal-oħrajn jista' jdejjaqna. L-idejat jistgħu ma jaqblux ma tagħna, imma irid jibqa' fina s-sens ta' modrija. Kliemna għandu jkun bil-kalma. U koll meta nkunu senitilfu l-paċenzja. L-imħabba ma tgħirx. Fil-familja rridu napprezzaw sinċerament lil xulxin. U naċċettaw il-fatt li kull wieħed u waħda għandhom ħiliet u talenti differenti. Noqogħdu attenti li minħabba l-ejra ma nixtiequx id-deni lill-oħrajn. Forsi anke dawk qrib tagħna. Kulħadd għandu dritt illi jkun kuntent u għalhekk għandna nifirħu meta xi ħadd li nafu jkun għaddej minn żmien tajjeb. L-imħabba ma titkabbarx. Issib min jagħtik l-impressjoni li jaf kollox. Imma min iħobb jibqa' lura milli jitkellem fuq innifsu. Jaf fejnu postu u ma jippretendix li jkun dejjem fiċ-ċentru. L-umiltà minnaħa l-oħra hi virtu sabiħa fil-familja fejn ma tirbaħx l-idea ta' minnu l-aqwa u ma ssirx kompetizzjoni ta' minnu l-aktar intelligenti għax dan inaqqas l-imħabba. L-imħabba ma tagħmilx dak li mhux xieraq. Hawn tidħol l-imġieba fil-ħajja ta' kuljum. Meta niġu biex nidħlu fil-ħajja ta' persuna oħra bħal fiż-żwieġ, dan jitlob delikatezza li ġġib fiduċja u rispett. Il-ġesti tagħna jridu jkunu ħelwin, b'manjieri tajbin, bikliem xieraq u b'kortesija. Dawn huma sinjali ta' mħabba bi stil nisrani. L-imħabba ma tfittix l-interessi tagħha. Li nħobbu lilna nfusna hi ħaġa tajba. Imma l-vera mħabba tfittex aktar li tħobb milli tiġi maħbuba. Mhux dan li jfittxu l-ġenituri fl-imġieba ma' wliedhom. Irid ikun hemm ġenerożità li biha nkunu nistgħu nagħtu b'xejn u sal-aħħar. Dan jgħinha biex kif jgħid il-Papa. Qatt ma nagħlqu l-ġurnata bla ma nagħmlu l-paċi fil-familja. L-imħabba kollox taħfer. Meta xi ħadd iweġġana tkun ħaġa sabiħa li naħfrulu jew naħfrula, imma din ħadd ma jgħid li hi ħafifa. Bil-ħsieb li l-imħabba tagħha hi bla kundizzjoni, inkunu nistgħu nħobbu lil hemm minn kull ħaġa. U għalkemm bitbatija jirnexxilna naħfru.